Lanqas id-deputati Laburisti ma jkunu jafu bl-isfreġġju ta' Marsa Scala. Jien sirt naf mill-medja. Ex-qar deputat Laburista Jean-Claude Micallef li fl-aħħar jumejn żviluppat kontroversja enormi dwar dak li qed jipproponi l-Gvern għal din il-bajja pittoreska fin-naħa t'isfel ta' Malta. Sorsi spjegaw kif din id-dikjarazzjoni ħolqot ferment sħiħ fil-grupp chat illi għandhom l-istess deputati fuq WhatsApp. Wieħed mill-membri tal-grupp parlamentari jiżvela ma' Net News illi anke d-deputat Prim Ministru Chris Fearn spiċċa f'pożizzjoni antipatika għaliex ħadd ma rrid jemmnu li hu ma kien jaf xejn. Membru ieħor elett mid-distrett ta' Marsa Scala, il-Ministru Carmelo Abela, ukoll qed ikun ikkritikat għaliex fit-tmiem il-ġimgħa ma lissinx kelma waħda f'dik li ħafna qed jinterpretaw bħala mossa biex jibqa' gallerija f'din il-kwistjoni kollha. Mhux hekk għamel iżda d-deputat Laburista Jean-Claude Micallef illi fuq il-medja soċjali stqar li dan mhux mod ġust kif jiġu trattati. U l-fatt li sar jaf b'dan l-iżvilupp mill-medja huwa konferma li lanqas in-nies qrib tal-Prim Ministru Robert Abela ma ġew ikkonsultati. Robert Abela nnifsu ukoll spiċċa taħt kritika enormi għaliex hu għatta kważi ħajtu kollha jgħix mal-bajja ta' Marsa Scala. Bir-residenti Skalin jinsissu li jekk hawn xi ħadd li kellu jaqbes għalihom missu kien il-Prim Ministru stess. B'kuntrast kien il-Partit Nazzjonalista li mill-ewwel ħa azzjoni meta ra dak li qed jiġi propost għal din iż-żona fejn prattikament il-bajja kollha se tiġi fgata bi żvilupp fil-baħar, inkluż fejn normalment huwa popolari għall-hawn. Il-Partit Nazzjonalista ħeġġeġ lill-Gvern biex jikkonsulta mar-residenti ta' Marsa Scala, mas-sidien tan-negozji lokali u mal-esperti ambjentali qabel jittieħdu kwalinkwe passi oħra fuq l-iżvilupp ta' din il-marina.